U għalhekk l-insistenza tagħna. Clyde Pooley spiċċa jakkuża lil ġurnalista One News li qed jimmonta l-konġetturi fil-konfront ta' Adrian Delija u Jason Azzopardi. Dan meta l-ġurnalisti kwota artiklu tal-Love in Malta, is-sit li sa ftit tal-ġimgħat ilu kien jitmexxa mill-campaign manager ta' Bernard Grech li allega kif Adrian Delija kien tkellem ma' Jorgen Fenech waqt dibattitu parlamentari dwar l-aħħar żviluppi fuq 17 Black. Wara li fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista, Repubblika u Manuel Delija iddefendew lil Jason Azzopardi fuq ir-regali l-ġodda li ħa fosthom Coffee Morning imħallas minn Jorgen Fenech lejliet elezzjoni ġenerali, il-ġurnalista One News staqsa hekk. Taqbel ma' Repubblika u Manuel Delija li Adrian Delija għandu jirreżenja u xem differenti bejn Adrian Delija u Jason Azzopardi, nafu li dan tal-aħħar ġimielu jibdandan fuq dar Jorgen Fenech. Iżda d-deputat nazzjonalista Clyde Pooley li minn dejjem kien qrib tal-ex kap nazzjonalista Adrian Delija ma ħax l-istess pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dik li jarmi lil Adrian Delija u jiddefendi lil Jason Azzopardi. Konxu li jekk ma jiddefendix lil Jason Azzopardi ikun qed jikteb il-kundanna tiegħu mal-establishment nazzjonalista huwa spiċċa jgiddeb il-fatti u jiddefendihom it-tnejn. Dan fil-waqt li nfexx jakkuża lil ġurnalisti li qed jimmontaw il-konġetturi. Fuq kull wieħed minn sħabi m'għandix problema assembil Adrian Delija lil Jason Azzopardi, tista' assembil il min trid. Jekk għandkom xi ħaġa li taħsbu li ħażina lil minn konġetturi u ħafna artikli koloriti. Il-Partit Nazzjonalista u l-Aqda Repubblika defendew lil Jason Azzopardi li ġmielu jiddandan flukandi u ikliet minn fuq dar l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Jorgen Fenech. Intant Pooley kompla jisħaq li r-rabtiet ta' deputati nazzjonalisti ma' Jorgen Fenech għandhom ikunu skużati. Bħal Robert Akulina ta' Repubblika, Clyde Pooley beda jgħid li hemm livelli differenti ta' ħażin. Laqat ta' ċerti nies kienu ħafna iktar heavily loaded mill-laqat ta' nies oħrajn illi jsiru mod regolari.